Ħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ħamsin anniversarju mit-twaqif tal-Forzi Armati ta' Malta l-erba' filgħaxija saret parata ċerimonjali fi'Pjazza San ġorġ fil-Belt Valletta. Din parata kienet informata minn 150 soldat fl-imkien mal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Prezenti għal dan l-avveniment kemm il-President ta' Malta George Vella, il-Kap Kumandant tal-Forzi Armati u um mistednin distinti oħra. Il-President inata salut nazjonali u spezzjona l gwardja tal-Nur. Il-Banda l-Forzi Armati minna ħataħħa tagħha wirija formazzjonijiet komposti mill-litri AFM u numru 50, akkumpanjati minn varjetà ta' mużika Maltija komposta jew ranġata mill mużġisti tal-armata stess. Biex jitfakkar dan l-anniversarju saret ukoll fly past mill airwing U aktar tard, il-membri kolla ġew prezentati bil-medalja kommemorattiva tal-50 anniversarju tal-forzi armati ta' Malta. Forzi li twaqqfu uffiċjalment fit-19 april tal-1973.